Il-każ ta' Okamura Satoshi li kien ġie kundannat sentejn ħabs wara li jammetta li qatel diversi qtates f'Taslima sa jerġa' jinstema' mill-ġdid. Permezz tal-avukati tiegħu Adriana Zammit u Marion Camilleri, Satoshi kien appella mis-sentenza u qal li l-ewwel qorti naqset milli tikkunsidra talba li jiġi eżaminat minn psikologu qabel tingħata is-sentenza u li meta wieħed iqis iċ-ċirkustanzi il-pina imposta hija eċċessiva u sproporzjonata. Fl-analiżi tal-ewwel sentenza l-Qorti tal-Appelli perseduta mill-imħallef Neville Camilleri osservat li meta nstab ħati li darab ħafif lil żewġ pulizija l-ewwel qorti m'għamlitx referenza speċifika għall-artiklu mill-liġi li joħloq dan ir-rejat. Għaldaqstant il-qorti qalet li dan in-nuqqas iwassal għan-nullità tas-sentenza għax iwassal għal nuqqas ta' formalità sostanzjali. Dan ifisser li issa l-Qorti tal-Appell irrevokat is-sentenza appellata u ordnat li l-każ jerġa' jmur quddiem l-ewwel qorti u tingħata sentenza mill-ġdid.